Sepu għara dik il-kesħa ta' xmara ferba. Gradi anka jek tilbes ġaketta u kol tħass il-bar. Malta jagħmlu inizjattiva dis-sena ma saritx minħabba l-maltemp, ma il-baħar ma jkunx daqshekk kieża, ġifieri ikun naqra iktar sħub. Xorta mhux għax hemm garantija li ma tarawniex l-għada jew pirata. U għandna nkwiet kbir wara li kelli kilna u xek Mattejos. Għamil xar bikwiet. Il-miliet u laqaxxej l-ebbet u l-għabet ta' stananzi. L-ewwel kun għant il-kunjata, mbagħad inkun għant il-mammi u ta' finti ju. Jiftit li jarawna il-qawlek naqra iktar affarijiet. Però issa ħafna huma dawk li wara li jkunu għamlu dak li għamlu jibda ġej l-inkwieta li ikun żmien qisu Clinton illi tajt illi tajt isma' jiena motivata biex ninbidel. Isek issa sena ġdida, riżoluzzjoni ġdida, u flok mingħajr ħafna murtali ta' ħanamelek u ma nagħmilx hekk u nagħmelek u nagħmelek, l-aħjar isibu li nibdlu oġġett wieħed. Mela bħallum pereżempju jiena l-appell tiegħi jkun sempliċi immens. Mur sal-kabirz. Dawk l-affarijiet li għad għandek magħluqin tal-ikel, warrabhom u tihom lill-food bank. Diġà għamilt pass kbir. Għax dak l-ikel mhux ħatiklu inti, ħaddih karità. L-ikel li għandek miftuħ, jew teħles minnu u fuq diħan kelmek dal-waqt. Jew kellha forsi jekk hemm xi pett illi jista' jiekol dak l-ikel teħlilu. Aw min jgħidlek ħażin taħli, vera ħażin taħli, imma dak missek rajtu qabel ma xtrajtu jew qabel ma sajjartu. Issa jekk inti dak li għandek miftuħ xi pakkett ħatiklu, ħadkompli tagħmel ħsara. Ġifieri mhux aħjar teħles minnu milli tkompli tagħmel iktar ħsara billi tiklu. Aw min jgħidlek għax hemm tant tfal tal-Brażil li mutu bil-ġuħ. Kieku dak il-pakkett b'xi mod ħajasal għand it-tfal tal-Brażil, fajn, tijulu. Ma naħsibx li pakket miftuħ jista' jasal lill-Brażil, ġifieri fġieħ il-bambin. Jekk oġġett ma tistax ittieħ eħles minnu għax ħadkompli tagħmel ħsara. Issa jekk ħanibda dieta. Kif ħanibdija d-dieta? Aw min jgħidlek jiena naqbad u naqta kollox, bum. Hekk naf. Aw min jgħidlek le jiena rrid innaqqas bil-mod. Ir-raġunament klar taqta kollox huwa tajjeb. Kieku jagħmel sens fit-tul. Però xiġri isek jekk inti tipprova tibdel ħajtek f'salt, għal-bidu tkun motivata u tgħid il-laħwa għandi l-enerġija vera rrida. Però mbagħad wara ftit dik il-ħaġa ssir boring isa dak l-entużjażmu jmut. U terġa' tispiċċa back to square one. Waqt li kieku tibdel oġġett wieħed, semmejna diġà li teħles mill-affarijiet li għandek fil-kabort. Oġġett ieħor pereżempju ġimgħa wara ħanivvinta ħatgħid jiena ħanaqta illuminata. Ma bidil xejn iktar, naqqas illuminata. Kemm naqqas zokkor. Ara kemm frankajt zokkor. Ġifieri anke min jikol għad-doċċ u jikol abbundanti, jekk qata illuminata, dik anke fil-pis. Mhux fis-saħħa biss ħadd tagħmel differenza enormi. Jekk nagħmlu bidla waħda kull ġimgħa, ara sal-aħħar tas-sena kun nista' jkun għamilna 53 bidla, Quintin. Ġifieri ara sena oħra kemm ikun waħed. Hemm min jgħidlek imma l-ikel tajjeb tant ġaħan nispiċċa nikkastiga ruħi wkoll u noqgħod il-bogħod mill-ikel daqstant tajjeb, ġifieri hemm daw il-realtajiet. U raġunament li għamel sens, fis-sens li kell qiegħed hemmhekk anzi biex iferraħna biex iħallina ngħixu. Però skont xikel. U nifhem ukoll hemm ċertu ikel li jtik iktar ferħ dak il-ħin milli ħajtik ikel ieħor ferħ dak il-ħin, però mbagħad tittaħseb waħda, tittajt jiena. Liema minnhom nippreferi li nidra għalfejn qed ngħidlek. Għax inti meta oġġett tidraħ biex taqtaw ħajkun iktar diffiċli. Jekk inti oġġett għadek ma drajtux, ħajkun iktar faċli imbagħad biex tgħid isma' jiena li ma ħanażel minnu. Mela x'irridu nagħmlu issa l-aktar huwa żmien tajjeb biex nagħmlu daw it-tip ta' bidliet. Ngħidilha minn daw iż-żewġ tażliet li għandi, mela ħanaqbad eżempju pereżempju laħam bil-ħaxix jew inkella panettone. Jiena liema minnhom ħajjejni biex nilbes sajżi iżgħar, ikolli iktar nifs meta nitla' taraġġ, biex norqod aħjar, biex inqum aħjar, biex dik il-buttuna ta' qmis ma tisplodix, imma kollox joqgħod li pulit, liema minnhom. U ħanipprova nagħmel ħilti biex nidra dak li l-iktar li ħajjejni. Tgħidli is kemm inti bravu imma l-panettone itjeb. Itjeb għal dak il-ħin ħafna qar għat-tul ta' żmien. U l-għażla dejjem fidejk, mhux liġi li tikol il-laħam u l-ħaxix flok il-panettone, però mbagħad l-għażla fidejk, ma sax toqgħod tibki xortik li mu jiġik xejn. Il-porzjoni jilgħab parti f'dan kollu. Kbira u ġifieri anke jekk aħna meqjusin għall-porzjoni. Il-porzjon tommi u tommok mhux tajjeb probabbli. Bla dubju. Imma mid-dera nabbewkom sew, il-ġenituri Malta għandna tendenza li iktar ma jkun abbundanti il-platt iktar ħatifforma. Ma jmux jimutu bil-ġuħu, ma tafx. Imma hija parti mill-kultura tagħna, però f'dan kollu hemm ukoll eżerċizzju li min forsi jħares li eżerċizzju eċċessiv, imma xi kultant anke il-ftit
li hu tajjeb. Eżatt, kif qed tajt inti u kif semmejna. Jekk tagħmel bidla oħra pereżempju f'din is-sena tkun illi inti tajtina ħandaħħal xi tip ta' eżerċizzju. Issa l-eżerċizzju li forsi tħu gost tagħmel inti għax naf tagħmel il-maratoni kwinti ma nafx għadek x'fejn. Ejwa, naqqas. Naqqas, Imma hemm qegħdin mar-riżoluzzjoni. Ħanejlek straight jien indejjaq nagħmel xi ħaġa hekk, jien nippreferi nagħmel nofsija session. Forsi ħabib tagħna Lorenz hawnhekk jippreferi jmur jowm nofsija. Jiġifieri kulħadd trid isib dik ix-xi ħaġa li jieħu gost jagħmel. Dak itellaq fil-kċina jħobb jexi. Jekk itellaq tajjeb skont tibgħax tgħaddihom millik, allura mhux ħadd tagħmel sew. Jiġifieri trid issib dik ix-xi ħaġa illi inti meta tistaqsilek innifsek u tajt isma' jiena dil ħaġa kapaċi nżomma għat-tul ta' żmien. Għax jekk le, jekk inti ma tinżel fl-ilma tgħid l-anġlik ġri nitlaq il-barra kull darba, mela ħi, sib xi ħaġa. Tibda minn sempliċement mixja fl-għaxija. Diġà pass tajjeb, eżatt. U mbagħad ħajasal żmien fil-fatt Klara li dak il-mixi waqt li ħajbqa' jagħmilek il-ġid mentalment mhux biżejjed biex inti tkompli titlef ix-xaħam. Allura jkun importanti li tvarjah jew li tagħmlu aktar intensiv. Imma daka pass pass. Xi ħaġa oħra li importanti nagħmlu dan iż-żmien kwinti tkun illi nażlu ma' min inqattaw l-aktar ħin. Dik kbira u di tista' tweġġa anke xi qlub ħankun onest, però jekk inti ċirku ta' ħbib tiegħek, inti tagħmel ġimgħa moħħok hemm, tagħmel l-affarijiet li taf li huma tajbin għalik. U mbagħad fil-weekend għax missib filgħodu sal-ħadd billejl tkun ma' ċertu klikka illi twaqqak f'kull tip ta' tentazzjoni, mela wasal iż-żmien dik il-klikka. Issa ċans biex tgħidilha ħoj, jieħa nieħu break f'Jannar. U jekk inti tarak illi f'Jannar dak il-break swielek ta' ġid, ħantik parir dik il-klikka tibdilha. Ħanerġa' ngħid, il-ħaġa tweġġaq qlub, però aħna responsabbli tagħna nfusna l-aktar. Mhux ta' ħadd. Ġifieri taħseb li l-lifestyle tista' tkun għadu għaddieta? Bil-kbir. Jiġifieri jekk aħna noħorġu minn kmini filgħodu sa tard billejl, inti jekk qiegħed barra. Barra ta' barra ħatikol, tajt li m'hawnx postijiet li jbijaw iktar ikel illi ħajjejnek għal figura pereżempju żgur. Però ċans huwa li ħadd iltaqa' ma' ħafna xorb u ħafna ikel fast. Ma r-realtà hi li ħafna nies iċ-ċelebrazzjonijiet jew id-divertiment ta' ħafna minna l-Maltin huwa li kellu x-xorb, jiġifieri hemm diffikultà biex tajt isma' ħanoħroġ u ħanagħmel affarijiet differenti. Issa fil-verità u ħafna x'tagħmel, ta' ġifieri meta tfittex u tara, ma di vera, ġifieri skont imbagħad fejn ġorruk ta' madwar. U tista' inti anke toħroġ tiekol, però mhux tkun x'tiekol. Da mhux qed ngħidu tmur ir-restorant u ma tikolx waqt li ħadd ieħor qed jiekol, inti tikol ikel u mhux ieħor. Għax u għal diħan appellaw, għax inti m'intix jew kuntent jew għal qalbek kif tidher u kif tħossok. Għax jekk int kuntent u jekk inti m'intix qed tagħmel ħsara lil ta' madwarek, ħsara fl-ma sens. Ġifieri jiena jista' jkun kuntent li għandi saq daqs dinja, però jekk qed nipperikola ħajti u jiena missier ta' żewġ titfal, m'għandix inħares lil dawk iż-żewġ titfal, jekk jiena mhux ħantihom lejxin ta' kuljum, min ħajtihulhom. Jiġifieri nistgħu nkunu happy għalina nfusna, però tajjeb naħsbu wkoll f'ħadd ieħor. Jiġifieri Tleb pariri fil-qasir ħafna li tagħti biex dak li ħanibdew nkompluh. Prosit. Għax dik l-ikbar diffikultà. Għandek raġun. Mela, number one, ara dak li qed tagħmel tieħu gost bih. Tajt li mela hawn xagħti jieħu gost iqum mis-sodda filgħodu jmur jagħmel l-exercise, mhux iktar komda s-sodda fajn. Però jekk inti kif semmejna l-eżempju tal-ilma, kull ma tidħol fl-ilma, kważi tibda tibki biex terġa' titlaq il-barra, hemmhekk sib xi ħaġa oħra li tottalik. Mela number one, sib xi ħaġa li tottalik. Number two, kun paċenzjuż. Però fl-istess ħin ara li dak li qed tagħmel qed jagħtik ir-riżultat. Mela jekk jiena nixtieq illi nonqos, kull ġimgħatej tal-inqas irrid nara nitkejjel naqra dik iż-żaq biex qiegħda. Nara motivazzjoni wkoll. U biex tara wkoll Klara jekk hux qed jaħdem jew le. Għax da jista' jkun li qed iferraħni oġġett, imma jekk mhux qed nara riżultat, jiena qed ninsisti wkoll għar-riżultat. Mela pereżempju fil-każ tan-nisa nagħti parir li nkejlu il-waist, il-hips u l-koxxa tal-lemin. Aħna l-irġiel normalment, għax anka fiċ-ċest jitrabilna ċertu xaħam kwintin, minflok il-patata inkejlu ċest. Mela l-irġiel nagħtu l-parir li nkejlu ċest, iż-żaq u l-koxxa. Għax normalment minn minna għandu xaħam żejjed, jekk dawk it-tlet partijiet ikunu neżlin, ix-xaħam ikun nieżel ukoll. Speċjalment dik it-trabil iż-żaq, għax apparti d-dera dik tagħmel effett fuq il-qalb. Mela t-tieni waħda hija kun paċenzjuż imma ara li l-riżultat qed jaħdem. U t-tielet waħda l-aħjar tagħmel dak li qed tagħmel f'komunità. Waħdek tista' anka f'Jannar tkun motivat jien kapaċi jien darba nasal, però biżmien qed isibu madwar 93% illi meta bniedem jagħmel xi ħaġa waħdu, ir-riżoluzzjoni ma twassalx. Meta r-riżoluzzjoni ssir f'ambjent tal-grupp, f'ambjent ta' għaqda,
ir-riżoluzzjoni twassal aktar. Ġifieri, Ġifieri, ingħaqad ġifieri, klikek. meta tkun grupp jew anqas Mela, ngħid għada lek minn nies filgħodu, u mun ejjew, niġru le sija fid-dis. kmieni ħanamlu session. Proset. Kollha f'daqqa. Lores, Nibdew bil-yoga hawnhekk ta' fil-ħodu. Lora tajb bidana. Isma' hemm min vera pjaċir bik dolodu ma għax niggist erba' timħuħ. Grazzi ħafna Matteo. Grazzi lilkom, dejjem. Dodo tajba s-sena Grazzi ħafna, tajba. auguri. Is-sena tajba lilek imma dak kull iskop ta' dolodu li għadna nibdew is-sena nibdew ftit Innigżuhom ftit. u biftit pariri tajba u sivja. Jalla li nżommu. Jena raw ftit ċet jiġri madwarna, defnit ħares li dak li seħ f'pajjiżna u lilin.